Merba, u grazzi tal-li rġajtu naqattu magħna għall-episodju ieħor tal-podcast ta' ġemma. Illum se nitkellmu fuq id-drittijiet tas-Sigurtà Soċjali meta persuna jew marret tgħix jew taħdem barra minn Malta, kif ukoll meta ġiet lura barra minn Malta, ħafna jaħsbu li l-affarijiet ħerġgħu jmorru lura posthom awtomatikament iżda dan mhux dejjem ikun il-każ. Meta r-records ma jkunux aġġornati sew, ta' jista' jaffettwa id-dritt tal-individwu li jirċievi l-benefiċċji kif suppost. Għal daqstant magħna llum għandna lil Rachel u lil Michelle mid-Dipartiment tal-International Relations Unit tas-Sigurtà Soċjali sabiex jispjegawlna xi daqsxejn aħjar kif il-benefiċċji kontributorji jaħdmu bejn pajjiż u ieħor. Nilqgħukom magħna, nista' nibda nitlobkom tintroduċu daqsxejn ruħkom personalment għalissa mhux id-Dipartiment lilkom. Ma nafx min jixtieq jibda. Mela, jiena Rachel, naħdem International Relations Unit, front office ma' Michelle. Eżatt. U jiena l-istess nagħmel l-istess xogħol ta' Rachel. Tal-front office. U meta ngħidu International Relations Unit ħafna drabi tiġi referuta IRU. U xekament fil-qosor għax hija daqsxejn twila. Issa qabel ma nibdew kollox, meta ngħidu benefiċċji kontributorji x'iridu nfissru? Mela, ma nitkellmu fuq benefiċċji kontributorji qed nirreferu għal benefiċċji marbuta mal-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali li persuna ħallset matul il-ħajja tax-xogħol tagħha. Mhumiex benefiċċji bbażati fuq id-dħul tal-familja jew u laqas huma means tested. Alright. Peress li huma bbażati appuntu fuq il-kontribuzzjonijiet. Miflok huma marbuta mal-fatt jekk tħallsux kontribuzzjonijiet u għalkemm tħallsu. Il-benefiċċji bbażati fuq il-kontribuzzjonijiet huma bażikament il-benefiċċji tal-mart, il-benefiċċji tal-familja, benefiċċji tal-invalidità, benefiċċji tal-qatt u naturalment finalment il-pensjonijiet. Pensjoni. Irridu niftakru xi ħaġa oħra importanti, dak li se nitkellmu fuq u mhux biss fuq il-pensjonijiet. Il-pensjonijiet huma l-aktar ħaġa magħrufa ma mhux biss. Hemm il-mart jew tibdil fil-familja jew nkella il-qatt. Ukoll. U jekk persuna jkollu kontribuzzjonijiet nieqsa, orek, taffetwalu l-pensjoni, però jaffetwa anke qabel ma tasal għall-pensjoni u xek naqblu. Eżatt, kontribuzzjonijiet nieqsa jfetwaw lek id-drittijiet tal-benefiċċji minn issa mhux biss aktar il-qudiem. Naraw ħafna klijenti li jassumu li l-kontribuzzjoni tagħhom qed jitħallsu kif suppost. Jew ir-rekords tagħhom huma ġurnati tajjeb, mhux dejjem ikun il-każ. U importanti ħafna li minn żmien għal ieħor wieħed jiċċekkja x'hemm fir-rekord tal-kontribuzzjonijiet tiegħu u jara li hu up to date. U jekk min issejra żbalax naf li f'dan il-każ tidħol id-Direttorat tal-Operat. Jistgħu jitlu fuq il-website tad-Direttorat tal-Operat u jsibu kemm għandhom kontribuzzjonijiet jekk hux kollox kif suppost u x'hekk. Mela jiena naf ukoll li intkom tagħmlu koordinazzjoni ma' pajjiżi oħra u x'hekk. Meta tidħol fis-seħħ din il-koordinazzjoni? Mela din il-koordinazzjoni tidħol fis-seħħ meta persuna tkun qed taħdem jew tħallas kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali fiktar minn stat wieħed. Jista' jkun ukoll każ fejn Malta għandha relazzjoni ma' pajjiżi bilaterali oħra bħal Awstralja, Kanada jew New Zealand. Ovvjament matul il-ħajja tax-xogħol faċli li wieħed ikollu perjodi ta' kontribuzzjonijiet ta' Sigurtà Soċjali f'pajjiżi differenti. U semmejt ħafna pajjiżi, però r-Renju Unit ma semmejtux. Iva, fil-rigward tar-Renju Unit, wara Brexit ħafna nies jaħsbu li għax kien hemm Brexit ir-regolament tal-Unjoni Ewropea m'għadux japplika. Imma ċertu regolamenti mhux kollha għadhom japplikaw. Dawn japplikaw permezz ta' Trade and Cooperation Agreement bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea. Mhux bejn ir-Renju Unit u Malta direttament, imma peress li Malta parti mill-Unjoni Ewropea japplika dan il-Trade and Cooperation Agreement. Għal ċertu benefiċċji, pereżempju, il-pensjonijiet. Alright. U kemm hija komuni dis-sitwazzjoni ta' ħafna magħha? Iva, ħafna qas jirrealizzaw kemm din is-sitwazzjoni hija komuni. Xi ħadd jista' jaħdem barra Malta l ftit snin jerġa' lura Malta u jaħseb li l-affarijiet ħajqgħu f'posthom waħedhom. Imma dawk is-snin tax-xogħol ta' barra jibqgħu parti mir-rendikont tiegħu ta' kontribuzzjonijiet imħallsin. Tul ħajtu. U jekk daw il-perjodi ma jiġux ikkonsidrati, dan naħseb jista' jaffettwa xi naqra mhux ħażin u x'hekk. Iva taffettwa u mhux ftit.
persuna tista' ma tilħaqx il-minu ta' kontribuzzjonijiet meħtieġa biex tikkwalifika l-benefiċċju kontributorju jekk ma ssirx l-aggregazzjoni tal-kontribuzzjonijiet. Jiġifieri ma jingħaqdux flimkien il-perjodi ta' pajjiżi oħra. Pereżempju, f'każ ta' pensjoni, jista' jkun hemm xi ħadd b'9 snin ta' kontribuzzjonijiet imħallsin. Imma biex tikkwalifika pereżempju f'Malta, fil-każ ta' Malta, għandek bżonn 10 snin. Mingħajr dik is-sena dik il-persuna ma tikkwalifikax. Okay. Jekk jingħaddu il-kontribuzzjonijiet imħallsa barra minn Malta, dik il-persuna tikkwalifika u tiġi regolata għal-pensjoni. Tajb insemmi li f'każ ta' pensjoni biex napplikaw din ir-regola tal-Unjoni Ewropea, wieħed irid ikollu minn tal-anqas sena kontribuzzjonijiet imħallsa fil-pajjiż li fejn kien qabel. Jew f'dan il-pajjiż għax jista' jkun kellu 9 fil-pajjiż u sena hawnhekk. Dan mhux bil-fors ifisser sena sħa mhux interrotta. Biżżejjed ikun hemm sena kollox. Ġifieri taqqat 12 xahar naqblu. Eżatti. Jew 52 weeks. 52 ġimgħa. Jew 53. All right, okay. L-istess prinċipju japplika għal ftehim bilaterali, però fil-każ ta' pensjonijiet, irrid ikollu sena. F'każ ta' benefiċċji oħrajn le kull kontribuzzjoni tot. All right, okay. Imma fil-każ ta' pensjonijiet biss biex napplikaw ir-regolament irid ikun hemm tal-anqas sena. F'dak il-każ kif wieħed jiġi eliġibbli għal pensjoni permezz tal-aggregazzjoni, Malta tħallas pensjoni parzjali li tirrifletti dawk id-9 snin, mhux se tħallsu ta' 10 snin. Ħatħallas ta' kemm ta' 9 snin, eżatti. Ta' kemm ikkontribwixxa f'Malta. Eżattament. Issa meta il-persuna tapplika separatament mill-pajjiż fejn jitgħix għal pajjiżi l-oħra fejn ħadmet. Jiġifieri jekk pereżempju ħadmet Malta, l-Italja u l-Ingilterra. Però jekk tgħix Malta, ġifieri bħalissa meta tilħaq l-età tal-pensjoni ta' Malta, tapplika l-pensjoni ta' Malta. Meta tilħaq l-pensjoni tal-Italja minn Malta, tapplika l-pensjoni tal-Italja. U meta tilħaq l-età tal-pensjoni tal-Ingilterra minn Malta, tapplika l-pensjoni tal-Ingilterra. U daw ir-regoli għal min japplikaw? Ħafna nies jaħsbu li daw ir-regoli japplikaw biss għal ċittadini Maltin jew min jgħid fl-Unjoni Ewropea. Dan huwa minnu jew le? Le, din l-aktar hija waħda mill-aktar affarijiet importanti li wieħed irid jifhem. Ir-regoli tal-koordinazzjoni tal-Unjoni Ewropea u l-ftehimiet bilaterali mhumiex ibbażati fuq in-nazzjonalità. Jiġifieri japplikaw għal kull min ħaddem legalment u ħallas kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali f'dawn il-pajjiżi. F'każ ta' ftehim bilaterali jistgħu jkunu bbażati wkoll fuq perjodi ta' residenza legali. Okay. Dan jinkludi wkoll third country nationals li ħana nsejħulhom third country nationals. So meta ngħidu third country nationals jekk nista' nsaqsik għal min qegħdin nirreferu biex inkunu speċifiċi. Mela third country ġifieri n-nies li ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea. All right, okay. U aħna nqisu wkoll third country nationals dawk in-nies li mhumiex ġejjin mill-Kanada, l-Awstralja u New Zealand li aħna għandna l-agreement magħhom bażikament. Jekk persuna mhix Maltija jew ċittadina tal-EU ħadmet legalment f'Malta jew f'pajjiż ieħor kopert mir-regola tal-Unjoni Ewropea, jew mill-ftehim bilaterali wkoll dawn ir-regoli japplikaw xorta waħda. L-importanti hu fejn tħallsu l-kontribuzzjonijiet u mhux x'passaport għandha dik il-persuna. Allora nistgħu ngħidu bażikament li l-kontribuzzjonijiet ma jinħadmux fuq in-nazzjonalità u x'hekk. Eżatt, ekku. Okay, all right. Issa ħafna drabi nies jisimgħu fuq ir-regolament 883 ta' 2004. Imma ftit jafu xi jfisser dan, ma nafx minnkom jista' jispjegalna forsi. Mela dan ir-regolament qiegħed hemm biex jipproteġi n-nies li jaħdmu jew iħallsu kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali f'diversi stati membri jew inkella fil-pajjiżi tal-EEA jew tal-Iżvizzera. Jiżgura li n-nies ma jitilfux id-drittijiet tas-Sigurtà Soċjali tagħhom sempliċement għax jiddeċiedu li jmorru jaħdmu pajjiż ieħor. Okay. U jippermetti li l-perjodi tal-assigurazzjoni, jiġifieri l-kontribuzzjonijiet li jitħallsu f'dawn il-pajjiżi differenti jingħaddu flimkien meta jiġi verifikat id-dritt tal-benefiċċji kontributorji. Okay, all right. Imma hemm regola prinċipali ħafna
li ħafna nies jifhmu ħażin. Alright. Persuna tista' tkun assigurata f'pajjiż wieħed biss fl-istess ħin. U da xi jfisser fil-prattika ma minutax forsi daqsxejn teknika l-kelma, tispjegawna naqra aħjar? Mela, tfisser li kontribuzzjonijiet jitħallsu biss f'pajjiż fejn persuna fil-fatt qed taħdem jew twettaq l-attività tagħha, l-attività tax-xogħol tagħha. Okay. Ma tistax tażel li tħallas kontribuzzjonijiet f'pajjiż ieħor sempliċement għax il-benefiċċji huma aħjar jew xi jaqbilha aktar. Alright, okay. U li ma tistax tħallas kontribuzzjonijiet ġewx pajjiżi fl-istess ħin. Alright, okay. Ġifieri inti jekk qed ngħidu Malta ma tistax tħallas Malta, ma tistax tħallas l-Italja, titħallas Malta biss. Pajjiż wieħed. U ma tistax tażel Laqas eżattament. tażel, Alright, laqas alright. tażel. Fil-fatt ir-regolamentu ċar ħafna fuq dan il-punt. Għal kull perjodu ta' xogħol tapplika leġiżlazzjoni waħda biss ta' pajjiż wieħed biss. Imbagħad meta jiġi verifikat jew ikkalkulat il-benefiċċju, kull pajjiż iħares lejn il-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali li tkunu tħallsu taħt is-sistema tiegħu. U jħallas biss għal dak il-perjodu. Alright. Jekk xi ħadd iħallas kontribuzzjonijiet f'pajjiż fejn fil-verità ma kellux obbligu legali li jħallas dawn il-kontribuzzjonijiet ma jiġux rikonoxxuti. Alright, ġifieri biex nagħmluha sempliċi, il-koordinazzjoni ma tfissirx li tħallas darbtejn. Naqblu? Ekku. Eżatt, tfisser ma jkunx hemm ħlas doppju u tkun kopert dejjem. Okay. Inti tkun kopert dejjem fl-imma pajjiżija tkun kopert minnu. Okay. U kulħadd jiġi trattat b'mod ġustek, għax inkella minn forsi jeffordi li ħalas ġiex pajjiżi. Eżattament. U l-ftehim bilaterali ma' pajjiżi barra mill-EU, xi jfisser għan-nies li jaħdmu barra mill-EU? Ġifieri meta ngħidu ma nafru se nispjegawha daqsxejn iktar termini sempliċi għal min jismana. Appuntu f'dak każ jidħol fis-seħħ il-ftehim bilaterali. Malta għandha ftehim ma' pajjiżi bħall-Awstralja, l-Kanada u New Zealand. Dawn flimkien japplikaw fil-qasam ta' personijiet mhux bħal-regolament tal-EU li ikopri il-benefiċċji kontributorji kollha. Da fil-każ ta' pensjonijiet biss. Kont li ma ftehim qed napplikaw, id-dritt jista' jkun bbażat fuq kontribuzzjonijiet jew il-perjodu ta' residenza li huma għattaw għexu hemmhekk. Eżatt, fil-fatt dan il-ftehim jinħadem mod simili għal-regoli tal-koordinazzjoni tal-Unjoni Ewropea imma għal skop ta' pensjonijiet kif qalet diġà Rachel u jiżguraw li l-kontribuzzjonijiet imħallsa jew il-perjodi ta' residenza li wieħed ikun għamel jiġu rikonoxxuti. Ġifieri jekk qed nifhem sew għal darb'oħra n-nazzjonalità tal-persuna ma tiddeċidix. Ma tiddeċidix kollox, Eżatt, l-importanti hu li kontribuzzjonijiet ġew imħallsa jew skont li ma ftehim bilaterali ħanapplikaw il-perjodu ta' residenza. U dan kif jaffettwa lin-nies fil-ħajja ta' kuljum, ġifieri? Pereżempju ħanieħdu l-benefiċċju tal-mart. F'Malta biex persuna tikkwalifika għal dan il-benefiċċju rid ikollha mill-inqas 50 kontribuzzjoni mħallsa matul il-ħajja tax-xogħol kollha. Irid ikollha mill-inqas ukoll 20 kontribuzzjoni imħallsa fl-aħħar sentej konseguttivi. Ġifieri jekk xi ħadd ikun ħadem barra ftit qabel marat, dawk il-kontribuzzjonijiet għalina ħajkunu importanti ħafna. Ovvjament, jekk il-persuna ma tikkwalifikax bil-kontribuzzjonijiet li għandha Malta, aħna ħanġibu l-kontribuzzjonijiet li jkun ħallas fil-pajjiż ieħor. Alright, okay. Eżempju importanti ieħor l-benefiċċju tal-qatt. Okay. Japplikaw l-istess kondizzjonijiet ta' kontribuzzjonijiet, jiġifieri jrid ikollu 50 kontribuzzjoni matul ħajtu u 20 fl-aħħar sentej. Jekk il-kontribuzzjonijiet ta' Malta biss din il-persuna ma tilħaqx il-kondizzjonijiet tal-benefiċċju tal-qatt, aħna nżolbu rendikont l-istess każ ġifieri rendikont tal-kontribuzzjonijiet li ħallsu barra naqduhom ma ta' Malta u naraw jikkwalifikax għal benefiċċju. Tajjeb, okay. Issa mbagħad hemm il-pensjonijiet ta' superstiti li aħna aktar nirreferu għalihom bħala l-pensjoni tar-rommol. Alright. Li tiġi affettwata wkoll. Jekk il-persuna li mietet kienet ħadmet f'pajjiż ieħor, drittijiet tal-armel jew armla jistgħu jiddependu wkoll fuq dar rendikont tal-mejjed. Alright, okay. Il-pensjonijiet jibqgħu dejjem l-iktar eżempju magħruf jew sempliċi biex tiċċara kif din l-aggregazzjoni issir u kif is-sistema taħdem f'dawn il-pajjiżi.
U x'inhu ma l-iktar forsi ftehim, x'inhu l-iktar ftehim żbaljat li tintaqgħu magħhom u tintaqgħu miegħu? Mela, l-aktar minn komuni tan-nies hemm barra u li kollox jsir awtomatikament meta mhuwiex il-każ. L-informazzjoni trid tinstab, trid tintalab u trid tiġi konfermata uffiċjalment bejn istituzzjoni oħra ta' pajjiż. Ġifieri, jekk nista' nsaqsik, ma jistax persuna li ġiġi lura jgħix Malta jew ġie jgħix Malta u jaħseb li kollox kif suppost. Irid jikkuntattjakom, irid jiċċekkja. Eżattament. Ferma żbaljata oħra li kontribuzzjonijiet jgħadhom pajjiż għal ieħor, jiġifieri n-nies jaħsbu li daw jiġu trasferiti. Kollox awtomatiku hekk. Le, mhux għax awtomatiku, ma jiġux trasferiti. Dan mhux minnu. Kull pajjiż iżomm il-kontribuzzjonijiet li tħallsu tas-sistema tiegħu għandu. Ir-retnu ta' kontribuzzjonijiet jgħaddi minn awtorità għall-oħra biss għalfini ta' prova u verifika u biex jgħin il-wieħed jikkwalifika għal dak il-benefiċċju. Jiġu mitluba. Jiġu mitluba, però ma jiġux trasferiti, just irrendi kont. Il-kontribuzzjonijiet jintużaw biex naraw jekk jintlaħqux il-kondizzjonijiet tal-eliġibilità. Imbagħad il-benefiċċji jitħallsu bbażi fuq il-kontribuzzjonijiet li tħallsu f'dak il-pajjiż. Jiġifieri fil-każ tal-pensjoni li kont qed inġiblek, jekk persuna ħallas 9 snin u Malta u ġibna dik is-sena minn barra biex tgħinu l-kwalifika, Malta mhix se tħallsu ta' 10 snin, se tħallsu ta' 9 snin. Ħafna nies ukoll jaħsbu li jistgħu jażlu huma f'liema pajjiż iħallsu l-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali. U dan mhuwiex possibbli. Ir-regola ġenerali hija li l-bolla titħallas dik li ngħidula bolla titħallas fil-pajjiż fejn inti qed twettaq l-attività tax-xogħol tiegħek. All right. U hemm xi eċċezzjonijiet imma jew? Iva, hemm eċċezzjonijiet imma dawn nkunu każijiet speċifiċi. U x'għandhom jagħmlu n-nies, x'għandu jagħmel individwu biex jipproteġi d-dritt tiegħu? Għax inti ifhimni huwa d-dritt tiegħek il-benefiċċji u xejn. Mela persuna dejjem għandha żomm prova tax-xogħol li għamlet kemm f'Malta kif ukoll barra. F'Malta aħna nirrekomandaw ħafna li wieħed iżomm kopji tal-FS3s u kontratti tax-xogħol, jista' jkun payslips, dokumenti importanti oħra relatati mal-impjieg tagħhom. U l-istess jott jekk għax-xogħol li sar barra minn Malta s-sofjament mhux se jkun jiżomhom FS3s dokumenti ma. Mhux hekk kull pajjiż għandu s-sistema tiegħu. Inti bħala persuna li taħdem u tgħix barra u tħallas il-kontribuzzjonijiet barra dejjem tiċċekkja li l-kontribuzzjonijiet tiegħek qegħdin jitħallsu kif suppost u r-records huma dejjem aġġornati. Mela, qabel ma nagħlqu u nirringrazzjakom tal-li naqgħodtu magħna messaġġ sempliċi. Il-kontribuzzjonijiet u l-benefiċċji huma dritt tagħkom. Iva, ma intom tidu taħdmu wkoll. Tidu tivverifikaw, tidu tiċċekkjaw u ma tistennewx li kollox ħajsir awtomatiku. F'daw il-każijiet tidu tkellmu l-International Relations Unit biex tivverifikaw li għandkom kollox in regola, is-servizzi qegħdin hemm, nista' jekk jogħġobkom qabel ma nagħlqu nitlobkom fejn ħajsibukom in-nies, fejn ħajjiċċekkjaw għandhomx kollox in regola, fejn ħajjivverifikaw magħkom. Mela jistgħu jikkuntattjawna fuq l-email address tagħna li huwa iru.dss@gov.mt. Okay. Jew nkella. U l-kontribuzzjonijiet, ir-rekord ta' kontribuzzjonijiet kif semmejt iktar kmieni. Isibuhom fuq il-website. Isibuhom fuq il-website, eżatti. Nirringrazzakom tal-li kontu magħna u tal-ħin tagħkom. For those who are English speaking and want to know more about the services offered by the International Relations Unit, we will also be uploading a podcast in the English language. Thank you. Inħeġġiġkom tagħmlu follow, like jew subscribe sabiex iżommu ruħkom informati u kif ukoll aġġornati fuq l-episodji li miss.